Jiena jisimni Giovanni l-Battista u l-istorja tiegħi bdiet qabel ma twelidt meta l-impossibbli sar realtà fil-kurituri mqazza tat-Tempju. Missieri Zakkarija, saċerdot rispettat, kien waħdu jagħmel id-dmirijiet tiegħu meta f'daqqa waħda derlu messaġġier mis-sema. L-ixkora kienet tant kbira li tilef għal mument il-kelma, sinjal li baqa' miegħu tul il-ħames kollha ta' Ommi Eliżabetta. In-nies tal-belt ma setgħux jifhmu kif mara feta avvanzata seta' tnissel tarbija. Il-kummenti kienu jinxterdu minn triqa l-oħra, xi wħud fżina, oħrajn mimlijin staġibu ammirazzjoni. Imma Ommi Eliżabetta baqgħet kwita, iżżomm f'qalba kull mument minn dik l-esperjenza straordinarja. Ix-xhur għaddew u za Ommi bdiet tikber, tiġġieled kull aspettattiva medika ta' dak iż-żmien. Kien bħal donnu kull jum ġdid kien sfida għar-regoli tan-natura, prova ħajja li l-estraordinarju seta' jseħħ fl-aktar ċirkustanzi improbabbli. Meta twelidt, staġib kbir ħakem lil dawk kollha preżenti. Tarbija b'saħħitha, imwielda minn ġenituri li kienu ilhom għal żmien twil jaqsmu l-età biex ikollhom tfal. Dak kien il-mument meta missieri għadu siket ħadd ċentru u kiteb ċertezza fuq tabella, ismu Giovanni. F'dak il-ħin irritornatlu l-vuċi tiegħu u l-istaġib fost dawk preżenti żdied. L-aħbar ta' twelid tiegħi nxterdet malajr madwar ir-reġjun muntanjuż tal-Ludija. Kull min sema l-istorja beda jistaqsi x'se jsir minn din it-tarbija għax kien ċar li xi ħaġa straordinarja kienet iddestinata li sseħħ. Brit inħoss l-għajnejn kurjużi tan-nies dejjem iħarsu lejja bħala t-tifel tal-miraklu. Il-ġenituri tiegħi, konxi tal-pis ta' din ir-responsabbiltà, rabbewni b'taħlita ta' mħabba u dixxiplina, jippreparawni għal missjoni li għadna ma finniex bisħieħ. Iż-żmien għadda u dik it-tarbija improbabbli nbidlet f'żagħżugħ banċar. Kull jum ta' tfulija tiegħi kien immarkat bil-kuxjenza li t-twelid tiegħi ma kienx biss avveniment straordinarju, iżda l-ewwel pass f'missjoni li kellha tibdel il-kors tal-istorja. Is-sejħa għal missjoni tiegħi ma ġietx permezz ta' ħolm ħelu jew viżjonijiet pjaċevoli. Kienet sejħa li ħarġet mill-fond ta' ruħi qawwija daqs ir-riħ tad-deżert li kien jolqot wiċċi kull filgħodu. Kien skop li jaħraq fi għadmi impossibbli li jiġi injorat. Mill-bidu nett, indunajt li r-rwol tiegħi kien se jkun differenti minn dak tal-oħrajn. Fil-waqt li żgħażagħ oħra kienu jippreparaw biex isegwu l-professjoni tal-ġenituri tagħhom jew ifittxu li jiffurmaw familja, xi ħaġa akbar kienet qed tmexxini f'direzzjoni kompletament distinta. Kien bħal donnu kull fibra ta' ġismi kienet taf li twelid biex inħejji triq għal xi ħadd ħafna iktar importanti. Il-kliem tal-profeti qodma baqgħu jidwu f'moħħi b'ċarezza li tbeżza. Kull pergamena li qrajt, kull talim li rċevejt, kien jidher li jipponta f'direzzjoni waħda biss. Jiena kont il-vuċi li kienet se tgħajjad fid-deżert tħabbar il-wasla ta' xi ħadd li kellu jittrasforma d-dinja għal dejjem. Il-pis ta' din ir-responsabbiltà kien enormi. Ma kienx sempliċement kwistjoni li nwassal messaġġ, kienet kwistjoni li ngħix kull kelma li kont se nipproklama. Ħajti kienet teħtieġ issir xi ħajja, eżempju tanġibbli tal-messaġġ ta' trasformazzjoni li kien ġej. Il-lejl kien twil u solitarju, mimli riflessjonijiet dwar il-kobor ta' dak li kien se jiġri. Fil-waqt li oħrajn kienu jorqdu f'djarhom komdi, jien kont qed nipprepara għal ħajja ta' dedikazzjoni totali. Il-lussu, il-kumdità u l-konvenzjonijiet soċjali kellhom jitħallew lura. Iċ-ċertezza ta' din il-missjoni kibret jum wara l-ieħor, anke meta d-dubji jippruvaw jinfdu fil-ħsieb tiegħi. Ma kienitx għażla faċli, iżda sejħa li kienet titlob ċediment totali ta' ħajti. It-triq li kienet tissarraf qudiemi kienet jibsa u solitarja, iżda mmarkata minn skop akbar minni nnifsi. Ftit bdejt nifhem li l-eżistenza tiegħi kienet se tkun bħal pont, mhux għall-glorja tiegħi, imma biex inħejji lin-nies biex jarfu lil dak li kien ġej warajja. Kien rwol uniku fl-istorja u kull mument ta' tħejjija kien fundamentali biex inwettaq dan l-iskop straordinarju. Id-deżert sar id-dar tiegħi, ir-refuġju u l-iskola tiegħi. Hemmhekk, fost id-duni dejbi u silenzju assolut, tallimt lezzjonijiet li l-ebda għallim ma seta' jallimni. Ix-xemx ħarxa matul il-jum u l-kesħa qalila bil-lejl kienu l-ewwel għallima tiegħi fl-arti tar-reżistenza. Il-ħajja tiegħi kienet sempliċi, infassla mill-ambjent ostili ta' madwari. In-nutrienti tiegħi kienu nsibu b'mod naturali, il-brijat u l-asel selvaġġ saru d-dita ta' kuljum tiegħi. Ħafna raw din l-għażla bħala radikali wisq, iżda għalija kienet riflessjoni esterna ta' tfittxija għal ħajja kompletament iddedikata għall missjoni tiegħi. Kull ikla sempliċi kienet tfakkira li s-sustanza vera tmur lil hinn mill-ikel fiżiku. Il-ħwejjeġ tiegħi kienu magħmula mix-xar tal-ġemel marbuta b'ċinturin tal-ġilda. Ma kienx hemm lokal biss lussus jew komdu f'ħajti. Id-deżert kien jitlob din is-sempliċità u l-messaġġ tiegħi kien jeħtieġ ikun konsistenti mal-mod kif għext. In-nies kellhom jaraw li kien possibbli jgħixu b'inqas, ħafna inqas milli kienu jemmnu meħtieġ.
it-tempesti tar-ramel kienu frekwenti u imprevedibbli bħall-isfidi li kont se niffaċċja fil-missjoni tiegħi. Tallimt insib kien fil-erin fejn kont nqatta' sigħat fil-meditazzjoni profonda. Ir-riħ li kien jissawwa bħalla truħu mal-ħsibijiet tiegħi jippreparani għat-twissijiet qawwija li kont se nħabbar fil-ġejjieni. Is-solitudni tad-deżert ma kienx peace iżda barka moħbija. F'dik l-iżolament, moħħi sar ċar bħal stilla fis-sema bil-lejl, kull mument ta' silenzju kien opportunità biex insaħħaħ il-konvinzjoni tiegħi u nħaffer aktar fil-font il-ftehim tiegħi dwar ir-rwol li kont iddestinat li nilgħab. L-annimali selvaġġi saru sieħbi fis-silenzju. Tallimt nirrispetta t-territorji tagħhom u nosserva d-drawwiet tagħhom. Is-sriep għallmuni l-prudenza, l-iskorpjuni l-paċenzja u lajkli l-perspettiva. Id-deżert kien ktieb miftuħ għal min kien lest jitgħallem il-lezzjonijiet tiegħu. Fost il-blatt skabrus u l-veġetazzjoni skarsa, żviluppajt qawwa interna li l-ebda diffikultà ma seta' tħawwad. Id-deżert iffurmani mhux biss fiżikament, iżda f'kull aspett tal-bniedem tiegħi. Hemmhekk, il-bogħod mill-kumditajiet taċ-ċiviltà, sibt iċ-ċarezza meħtieġa biex inwettaq il-missjoni tiegħi b'konvinzjoni totali. Il-leħen tiegħi qam fid-deżert bħal sajjetta f'ġurnata ċara. Il-messaġġ kien direttu bla ċerimonji indmu. Ma kienx hemm lok għal kliem imtaffija u veritajiet li jgħaddu bil-mod. Il-ħin kien qasir u l-urġenza ta' trasformazzjoni kienet tħabbat fuq kull qalb. In-nies bdew jinġabru madwari, miġbuda minn kliem li kien jaqta' bħal sejf jaħraq. Onja u foqra, assisin u negozjanti, kulħadd kien indaqs quddiem il-messaġġ li kont nipproklama. Il-ħwejjeġ tagħhom sbieħ u l-pożizzjonijiet soċjali tagħhom ma kienu jfissru xejn fid-deżert fejn il-verità ċara u pura kienet tirrenja. Kien fl-għajnejn tan-nies li rajt l-impatt ta' kull kelma. Xi wħud kienu jaslu b'arroganza u jitilqu b'umiltà. Oħrajn kienu jiġu miksura u jitilqu mġedda. Il-messaġġ tal-indiema kien bħal ilma fid-deżert jaqta' fl-ewwel kuntatt, iżda kapaċi jagħti ħajja ġdida lil art nixfa. Il-mexxejja reliġjużi kienu l-aktar li kienu jirreżistu. Kienu jaslu bil-ħwejjeġ elaborati tagħhom u t-titli importanti tagħhom, imma klimi kien jisfidahom mingħajr ċerimonja. Razza ta' vipri kont insejħilhom niskopri l-ipokresija li kienet taħbi ruħha taħt id-dera rispettabbli tagħhom. Il-verità kienet tagħmel ħsara, imma kienet meħtieġa. In-nies komuni madankollu kienu jarfu l-awtentiċità tal-messaġġ. Kienu jaraw f'ħajti sempliċi u awstera riflessjoni tal-kliem li kont inxandar. Ma kienx biss diskors, kienet sejħa għal trasformazzjoni totali, murija f'kull aspett tal-eżistenza tiegħi. Kull ġurnata ġġib magħha stejjer ġodda, sfidi ġodda. Soldati kienu jistaqsu x'għandhom jagħmlu, pubblikani kienu jfittxu direzzjoni, nies komuni kienu jixtiequ jkunu jafu kif jistgħu jibdlu ħajjithom. Għal kull wieħed minnhom, il-messaġġ kien ċar, ħallu triq qadima, ħejju ruħkom għal realtà ġdida. Il-qawwa tal-messaġġ ma kienx fil-kumplessità tiegħu, iżda fis-sempliċità assoluta tiegħu. Indiema kienet tfisser bidla totali fid-direzzjoni bidu ġdid. Ma kienux biss kliem sbieħ jew wedid vojta, kienet sejħa għall-azzjoni li kienet teħtieġ risposta immedjata u deċiżiva. Ix-xmajjar tal-Ġordan saru xena ta' rivoluzzjoni sikta. Kull persuna li kienet tidħol f'dawk l-ilmijiet kienet toħroġ differenti, immarkata minn esperjenza li tmur lil hinn mill-att sempliċi tagħhom. Ix-xmara, xutta tant stejjer tal-poplu tagħna, issa kienet qed tikteb kapitlu ġdid fuq ix-xatt tagħha. Il-kjuwijiet kienu jibdew iffurmaw mis-sebħ. Ix-xemx kienet għadha ma telgħetx fuq l-orizzont meta l-ewwel nies kienu jaslu, xi wħud li kienu mxew għal jimsħaħ biex jilħqu xtut tax-xmara. L-uċuħ tagħhom kienu juru stennija, biża', tama, taħlita ta' emozzjonijiet li kienet tiżdied aktar ma kienu jersqu eqreb lejn l-mijiet. Idejja, mdardra mit-tul ta' żmien fid-deżert, kienu jżommu lil kull persuna b'saħħa u ġentilezza. Il-mument tal-qaddas kien sagru, uniku u irripetibbli. Xi wħud kienu jitriedu oħrajn jibku, ħafna jitbissmu. Kull doċċa kienet storja differenti, laqa personali ma' verità akbar minnhom infushom. Il-Ġordan ma kien jagħmel l-ebda distinzjoni bejn il-viżitaturi tiegħu. L-ilmijiet tiegħu kienu jaħslu bl-istess mod it-trab tas-sandlijiet tal-bidwi u l-ħwejjeġ għoljin tal-kummerċjant. Hemmhekk, fil-kurrent tax-xmara, id-differenzi soċjali kollha kienu jinħallu. Dak li kien jibqa' kien biss l-umanità pura, mneżża mit-titli u l-pussessi tagħha. Il-qawwa tal-kurrent kienet xi drabi tissorprendi lil dawk li ma kinux ippreparati, fakkira fiżika tal-intensità tat-trasformazzjoni li kienu qed ifittxu. L-qaddas fl-ilmijiet ma kienx ritwal vojt, iżda simbolu qawwi ta' mew tar-realtà qadima u twelid tal-triq ġdida. Il-ħsejjes li kienu jimlew l-arja kienu uniċi, il-flus kontinwu tal-ilmijiet, il-passi fuq ir-ramel tax-xatt, in-nifsijiet profondi qabel l-qaddas, l-għajat ta' sorpriża meta joħorġu mill-ilma.
Kien sinfonija naturali li kienet takkumpanja kull addasa, kull mument ta' trasformazzjoni. Il-punent ta' xemx kien isibni għadni fil-mijiet, leħni rkabt minħabba tant ħinni proklama, dirajja għajjina b'tant għaddas nies. Imma kull ġurnata kienet tintemm ċertezza waħda li xi ħaġa straordinarja kienet qed iseħħ hemmhekk fuq ix-xtut ta' dik ix-xmara qadima. Tħejjija kienet għaddejja ikbar minn kull ma xi ħadd seta' jimmaġina. Dik il-għodwa bdiet bħal ħafna oħrajn fuq ix-xtut tal-Ġordan, iżda kien hemm xi ħaġa differenti fl-arja. Stennija li ma tistax tiddeskrivi ħakmitni meta rajtu risaq fost il-folla. Wiċċu ma kienx iġor l-ansjeta komuni ta' dawk li jfittxu l-Magħmudija, fih kien hemm serenità li kienet titla' lil mill-fejm uman. Meta resaq lejja, qalbi kważi waqfet. Snin ta' preparazzjoni fid-deżert, qatt bla ista mamdin, kollha deru biss bħala preludju għal dan il-mument. Hemmhekk kienu dak li jien kont xandart dwaru, dak li kont ħabbart mingħajr ma naf wiċċu. Ir-realtà qabżet kull aspettattiva. Idejja bdew jirtodu hekk kif daħal fl-ilma. Kif nista' jien li xandart l-indima ta' dnubiet, nammet lil xi ħadd li ma kellux dnubiet. Pruvajt nirreżisti, nargumenta, nispjega li r-rwoli tagħna kellhom ikunu maqluba. Iżda t-tweġiba tiegħu kienet ċara u li ma setax tiġi miċħuda, dan l-att kellu jseħħ. Il-mument tal-Magħmudija baqa' mnaqqax f'moħħi b'ċarezza sopranaturali. L-ilmijiet tal-Ġordan deru differenti bħalli kieku għarfuh lil min kien qed jgħaddas fihom. Is-sema li tant drabi kien l-Magħmudijiet tiegħi, issa fetaħ b'mod uniku u straordinarju. Kien f'dak il-mument li rajt xi ħaġa li qatt ma kienet se tirrepeti ruħha f'ħajti. Is-sema ċċarrat u manifestazzjoni glorjuża niżlet fuq bħalma tagħmel ħamima. Il-vuċi li segwit kienet aktar qawwija mitrat, aktar ħelwa mill-briżża u xandret l-imħabba u l-approvazzjoni tagħha għal Ben l-Aziz. F'dak l-istant il-biċċiet kollha sabu posthom. Il-missjoni tiegħi, is-sejħa tiegħi, ħajti fid-deżert, kollox għamel sens assolut. Jien ma kontx id-dawl, imma kont mibgħut biex nagħti xhieda għad-dawl. U issa, hemmhekk fil-mijiet tal-Ġordan, id-dawl veru kien qed jiġi rivelat lid-dinja. In-nies madwar deru li ntebħu li xi ħaġa straordinarja kienet qed iseħħ, anke mingħajr ma fehmu kompletament il-kobor ta' dak il-mument. L-arja kienet mobbija preżenza li ma tistax tiġi deskritta, u skit li segwa kien aktar elokwenti minn kull kelma li stajt nippronunzja. Il-poter qatt ma beżżani. Meta affaċċjajt lill-awtoritajiet politiċi ta' Ġerusalemm, il-ħwejjeġ suntużi tagħhom u t-tikli pompużi tagħhom ma impressjonawx lil għajnejja. Aħna, imdorrija bis-sempliċità tad-deżert, rajt lil mid-dera u stajt niskopri l-korruzzjoni moħbija taħt il-mantelli għalin tagħhom. Erodi Antipa kien jirrenja bit tal-ħadid, imma l-azzjonijiet tiegħu kienu bħal ktieb miftuħ quddiem għajnejja. Iż-żwieġ tiegħu ma' Erodja, il-mara tal-istess ħu tiegħu, kien skandlu li ħadd ma kien jesa' jgħid bih. Il-biża' kien isikket lilsna, imma ma setax isiktini, l-kuxjenza tiegħi u lanqas leħni. Il-kliem li proferajt kontra tagħhom kienu bħal vleġeġ preċiżi, jolqtu ċ-ċentru tal-problema. Ma kienx importani jekk kont qed nitkellem ma' għaddej jew mal-istess sultan, il-verità kellha tingħad. Id-dnub fil-palazz ma kienx inqas dnub minn dak fit-triq, u l-missjoni tiegħi kienet titlobni nikkundanna. L-avviżi bdew jaslu. L-ewwel ġew il-ħsejjes ta' ħbieb imħasba, imbagħad it-teddid velat mill-gwardji tal-palazz. Messaġġiera kienu jfittxuni b'offerti ta' silenzju bi skambju għal benefiċċji. Imma kif stajt nibqa' siket? Id-deżert kien għallimni li l-prezz tal-verità huwa akbar minn kwalunkwe teddida. It-tensjoni komplit tiżdied kuljum. L-għajnejn tal-ispiji ta' Erodi kienu jsegwuni kullimkien, jirreġistraw kull kelma, kull mossa. Iċ-ċirku beda jalaq madwari, imma jien baqajt sod fil-missjoni tiegħi. Il-verità ma setax tiġi negozjata anke jekk il-prezz tagħha kien ħajti stess. Erodja, partikolarment, kienet iżomm f'qalba mibeda fatali lejja. Il-kliem tiegħi kien żvela l-mistħija tagħha pubblikament u l-għaġġ tagħha għal vendetta kien qed jikber kuljum. Kont naf li kienet qed tistenna l-mument it-tajjeb biex taġixxi bħal serb li jistenna l-istant tal-attakk. Il-konfront mal-poter stabbilit ma kienx biss kwistjoni ta' kuraġġ personali, kien parti fundamentali mill-missjoni tiegħi. Bħal profeti li ġew qabli, kelli nkun il-vuċi li tikkundanna l-inġustizzja, anke meta kont naf li din il-vuċi seta' tiġi mħassra f'kull mument. Il-ħitan kesħin tal-fortizza ta' Matħajrus saru d-deżert il-ġdid tiegħi. Il-ħoss tal-ktajjen ħa post il-kant tal-asafar, u r-riħa tal-moffa ħadet post l-arja safja li kont drajt. Il-ħabs kien il-prezz li ħallasta li kelli l-kuraġġ nikkonfronta dnub fil-postijiet għoljin. Kull pass tal-gwardji fil-kuritur mudlam fakkarni li Erodi ma kienx irnexxielu jixtri skit tiegħi.
Iċ-ċella umda u solitarja kienet il-mott tiegħu biex jgħidli li l-verità mhux dejjem teħles, kultant tqabdet. Imma anke hemm bejn erba' ħitan, il-konvinzjoni tiegħi baqgħet bla mċaqla. Il-jili twal fil-ħabs kienu markati biss bil-bidliet tal-gwardji u l-ġemat imbeda ta' priġunieri oħra. Il-ħin der li kien qed jitkaxkar, imma moħħi baqa' attiv, jerġa' jgħix kull mument li wassalni sa hemm. Ma kienx hemm dispjaċir, biss iċ-ċertezza li kont wettaqt il-missjoni tiegħi. Il-ftit viżitaturi li tħallew jiġu ġabu magħhom aħbarijiet mid-dinja ta' barra. Tkellmu dwar il-kontinwazzjoni tal-Ministeru ta' dak li ammit u dan tani paċi. Il-missjoni tiegħi kienet lesta, kont ippreparajt it-triq anke jekk issa triq tiegħi stess kienet tispiċċa bejn il-gradi. Kont naf li Erodja ma kienitx sodisfatta biss bil-ħabs tiegħi. Iż-żjarat tagħha għand is-sultan, il-konversazzjonijiet imsafrin fil-kurituri tal-palazz, kollox indika li kienet qed tippjana xi ħaġa aktar definitiva. Il-ħabs kien biss waqfa temporanja fil-pjan tal-vendetta tagħha. Il-ġranet inbidlu fi ġimgħat u l-ġimgħat fi xhur. L-iżolament seta' kisser raġel ordinarju, imma d-deżert kien għallimni sew. Is-solitudni ma kienitx għadu tiegħi u skizz forzat ma naqqasx il-verità tal-kliem li xandar. Il-ħsejjes tal-festi fil-palazz kienu jilħu ċ-ċella tiegħi bħala tfakkira kostanti tal-kuntrast bejn żewġ dinjiet. Fil-waqt li huma kienu jiċċelebraw bil-inbitu sfin, jien bqajt sod fl-iskop tiegħi, naf li kull mument fil-ħabs kien xi sikta kontra l-korruzzjoni li kont ikkundannajt. Il-passi maġla fil-kurituri tal-ħabs dak il-lejl kellhom ħoss differenti. Il-festa ta' Erodi kienet fl-aqwa tagħha u l-ħoss tal-mużika u d-daħk kien jilħaq ċella tiegħi bħala sinjal mudlam. Xi ħaġa kienet qed tħejji biex iseħħ, kont nista' nħoss dan fl-arja tqila li kienet ħadni. It-talba ta' Salome kienet il-mossa finali ta' trama maħsuba minn Erodja. Rasi fuq platt, rigal makabru għal żifna seduttiva. Is-sultan, maħluf mill-inbit u l-passjoni, ma ħasibx darbtejn biex jonora l-kapriċ krudil ta' binta mit-tieni żwieġ. Il-poter għandu dawn l-ironiji, profeta mwaqqaf biex is-sultan dajjef iżomm il-kelma tiegħu. Il-gwardji li ġew biex jiġbdu lili ma setgħux jaħbu l-iskumdita tagħhom. Għajnejhom evita l-għajnejja, idejhom tirtodu ħafif waqt li kienu jippreparaw l-eżekuzzjoni. Kienu jafu bħalma kont nafin li kienu qed jieħdu sehem f'xi ħaġa akbar minn xewqat tagħhom stess, is-sagrifiċċju finali ta' xi ħadd li kellu l-kuraġġ jgħid il-verità. F'dawk l-aħħar mumenti moħħi kien ċar bħal il-mijiet tal-Ġordan. Ma kienx hemm biża', ma kienx hemm dispjaċir. Kull mument ta' ħajti kien ħejjini għal dan il-final, mill-annunzju mirakolus tat-twelid tiegħi sal-aħħar mamdija li wettaq. Il-missjoni kienet lesta. Id-dija tax-xabla tal-eżekuturi riflettit id-dawl tat-torċi u ħolqot dellijiet jisfnu mal-ħitan tal-ħabs. Fl-aħħar ħsibijiet tiegħi rajt mill-ġdid dak il-mument sublimi fix-xmara, meta s-sema infetaħ u l-vuċi proklamat l-imħabba tiegħu Ali Ben Laziz. Kont il-vuċi li tajjat fid-deżert u issa din il-vuċi kienet se tiġi msikta. Il-mossa kienet maġla u preċiża. Rasi dik li maċċettax tawweġ quddiem l-inġustizzja, issa kienet se tiġi preżentata bħala trofew festa profana. Imma ma femux, ma setgħux joqtlu l-verità li kont nirrappreżenta. Oħrajn kienu se jqumu u vuċijiet oħra kienu se jsejħu. Il-mewt tiegħi ma kienx it-tmiem, imma t-twettiq ta' missjoni li bdiet sa minn qabel it-twelid tiegħi. Bħalma l-aħħar dawl tal-ġurnata jintefa' biex jagħti lokal lejl, jien kelli nnaqqas biex hu seta' jikber. U hekk kien temmet l-istorja tiegħi fuq l-art, mhux b'fajta ta' telfa, imma bis-siġil definittiv ta' ħajja dedikata biex tipprepara triq għall-akbar verità li qattrat id-dinja. Naqsam l-istorja tiegħi mhux biex infittex glorja jew rikonoxximent, imma biex nuru kif ħajja dedikata għal skop ikbar tgħaddi mit-temp u miċ-ċirkostanzi. Kull mument fid-deżert, kull mamdija fil-Ġordan, kull kelma ta' verità mxandra, u anke l-mewt tiegħi fidejn dawk li beżgħu mill-verità, kollox kien parti minn pjan akbar li bdejt biss nifhem. Il-missjoni tiegħi kienet lestit, it-triq kienet ġieti preparata, u l-verità li xandart għadha ħajja sal-lum. Jalla l-istorja tiegħi tkun ispirazzjoni għal dawk li jażlu li jibqgħu sod fl-iskopijiet tagħhom, anke meta l-prezz jidheroli wis. Bħal vuċi li għajtet fid-deżert, għadni nsejjaħ matul is-sekli, ippreparaw it-triq, għax hemm veritajiet li għandhom jingħadu u ħajjiet li għandhom jinbidlu. Sa ma niltaqgħu mill-ġdid.